Il-poplu mhux biss imħasseb u mbeżza dwar dak li jista' jiġri. Hekk jgħid rapport tal-Kummissjoni Ambjentali Interdiocesana maħruġ b'reazzjoni għal regolamenti l-ġodda tal-kostruzzjoni. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni tikkwota artiklu 8 tal-Konvenzjoni Ewropea Drittijiet tal-Bniedem li jgħid li kulħadd għandu dritt ta' rispett lejn il-ħajja privata u tal-familja tiegħu, lejn daru u l-korrispondenza tiegħu. U jisħaq dwar id-dritt ta' kull individwu li jgħix ħajja serena u li jgawdi l-proprjetà tiegħu mingħajr biża'. Għaldaqstant huwa l-obbligu ta' kull min hu involut fl-industrija tal-kostruzzjoni li jassigura s-sigurtà tiegħu innifsu kif ukoll dik tal-individwi fi proprjetajiet li qed jiġu żviluppati u dawk li jgħixu fil-madwar, jgħid ir-rapport. Dan l-obbligu jaqa' fuq il-kuntratturi, l-iżviluppaturi, il-politiċi, is-site managers, il-periti u l-professjonisti u ħaddiema kollha l-oħra li jaħdmu f'dan il-qasam. Il-Kummissjoni tgħid li l-komunitajiet Maltin qed ikollhom isofru inkonvenjenti kontinwi u esprimiti tħassib anke għall-iżvilupp ta' proprjetajiet biż-żieda ta' aktar sulari fuqhom. U rrid ukoll tħassib tagħha l-fatt li l-konsultazzjoni saret fuq 5 ijiem biss u dwar l-effettività fit-tul ta' bidliet ibbażati fuq żmien daqstant qasir ta' konsultazzjoni. Il-Kummissjoni saħqet dwar il-ħtieġa ta' koordinazzjoni bejn l-entitajiet kollha konċernati. Ir-rapport jirreferi għall attitudni short term li jieħdu wħud mill-iżviluppaturi u l-kuntratturi li b'xorta ħażina qed tħalli konsegwenzi serji liċ-ċittadin komuni. Ir-rapport ikompli jgħid li biex tkompli tara s-sitwazzjoni, il-pajjiż għadu ma tallimx mill-inċidenti u l-individwi li daħlu lis-soċjetà tagħna f'din is-sitwazzjoni għandhom ukoll l-irwol li jsolvu l-problemi li nħolqu minkejja l-konflitt ta' interess ċar li għandhom. Ir-risposta dwar jekk l-industrija tal-kostruzzjoni hix kapaċi li tirregola lilha nnifisha toħroġ minn numru ta' inċidenti kontinwi u ħafna drabi fatali f'dan il-qasam, jgħid ir-rapport. Il-Kummissjoni tagħlaq ir-rapport tagħha billi tesprimi t-tama tagħha li dawn ir-regolamenti l-ġodda mhumiex biss miżura populista biex tipprova tagħti l-impressjoni lill-pubbliku li qed isir xi ħaġa mingħajr ma jpoġġi r-responsabbiltajiet fuq dawk kollha involuti f'din l-industrija.